X'nistgħu nagħmlu biex insalvaw il-klima? Din kienet il-mistoqsija tal-kompetizzjoni għat-tfal li nidew 3 ambaxxati Ewropej f'Malta, dik Franċiża, l-ambaxxata Ġermaniża u dik Olandiża li jingħaqdu flimkien għal għan wieħed. Ir-rebbieħa tal-kompetizzjoni ħawlu fis-simhom 55 siġra fil-Park Nazzjonali tal-Familja li jista' jitgawda mill-pubbliku. Neville Bejjer mid-direttorat tal-park fissrilna kif is-siġar imħawla huma l-koll indiġeni, jiġifieri li nafu lilhom jikbru Malta għal ħafna żmien. Fosthom hemm is-siġra nazzjonali tal-arar li hija endemika għal partijiet limitati ħafna fil-Mediterran u li allura l-valur tagħha huwa imprezzabbli. Dak li ngħidulu imbralja li saret pjuttost rari, allura eżjed qed inżidu biex inħawlu minnha. Għaw dik li ngħidula it-tamarix illi tiflaħ għall-elementi, allura nużawha anki bħala l-qoħ għal siġar oħra, speċjalment meta qegħdin inkunu qed inħawlu siġar żgħar ġodda. Għaw iż-żnuber illi hija siġra magħrufa wkoll bħala tal-prinjol illi tiflaħ ħafna għan-nixfa. Kull siġra li tħawlet fil-preżenza tal-Ministru għall-Ambjent José Herrera fiha l-isem ta' dawk it-tfal li rebħu din il-kompetizzjoni. Intant din l-inizjattiva saret ukoll bħala parti mill-kampanja 3for You. Għamluha tru il-kampanja tal-dik hekk magħrufa bħala 3for You fejn aħna nagħtu possibilità lill-pubbliku jew organizzazzjonijiet jew kumpaniji privati illi jisponsorjaw ħalsu biex jiġu mħawlin siġar f'isimhom f'postijiet pubbliċi. Igawdu huma u jgawdu magħhom kulħadd.